Statistika tal-Eurostat turi li fit-tielet kwart tas-sena li għaddiet Malta kellha l-akbar tnaqqis fid-dejn fost il-pajjiżi kollha tal-Unjoni Ewropea meta mqabbla ma' 3 xhur ta' qabel. Iċ-ċifri juru li Malta rreġistrat l-ogħla tnaqqis fid-dejn brata ta' 3.1 punti perċentwali. Malta kienet segwita biss mill-Slovenja u l-Kroazja bit-tnaqqis ta' 1.6 punti perċentwali, l-Ungerija u Repubblika Ċeka b'1.4%, l-Olanda b'1.1% u l-Polonja b'punt perċentwal. Mill-banda l-oħra, 6 pajjiżi Ewropej fosthom il-Greċja, l-Italja, Ċipru u l-Belġju irreġistraw żieda fid-dejn meta mqabbel mal-prodott domestiku gross ta' pajjiżhom. Fi statistika oħra pubblikata mill-Eurostat, joħroġ illi matul l-istess perjodu Malta kellha l-ogħla surplus fost il-pajjiżi kollha tal-Unjoni Ewropea. Malta kellha surplus ta' 3.8%, segwita biss mill-Bulgarija u l-Portugal brata ta' 3.6%. Al kontrarju għas-sitwazzjoni f'Malta, il-biċċa l-kbira tal-pajjiżi Ewropej irreġistraw deficit bil-medja Ewropea tkun ta' 0.6%, żieda ta' 0.4% meta mqabbel ma' 3 xhur ta' qabel. B'reazzjoni, il-Ministru għall-Finanzi Edward Cicluna qal li dawn iċ-ċifri jagħmlu unur lil pajjiżna u jiġbdu l-attenzjoni mhux biss tal-Unjoni Ewropea iżda wkoll tad-dinja kollha. U riżultat ta' hekk, Malta kellha l-ikbar waqa' f'dak li huwa dejn u li issa niżel mhux biss taħt 60% imma miss il-46% hija rata baxxa illi ukoll tkompli ssaħħaħ il-perċezzjoni ta' Malta f'dik li hija saħħa ekonomika. Il-Ministru Cicluna qal li din hija statistika li jfittxu l-Aġenziji tal-Kreditu u wera ruħu ottimist li għat-tieni sena konsekuttiva Malta tara il-kodba tagħha b'bilanċ pożittiv. Din hija l-istatistika li jkun qegħdin ifittxu primarjament għaliex hija turi s-saħħa tal-pajjiż li kapaċi jrott lura l-flus lil min isellef. U għalhekk turi illi jekk l-affarijiet jibqgħu mixjin kif wieħed qed jistenna nispiċċaw is-sena b'mod tal-istatistika ġifieri għall-2018 b'surplus u b'andament b'saħħtu. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.